Freddy Mikallef, il-bniedem u l-politiku, illi se jibqa' mfakkar għal ħidmietu mhux biss fuq livell nazzjonali iżda issa għal dejjem fil-Mosta. Il-ħolma ta' 4 persuni, Reno Aġus, Francis Gallia, Paul Aġus u l-eks Ministru Nazzjonalista Lawrence Gatt, saret realtà kif il-ħadd filgħodu ġie inawgurat il-mafkar ta' Freddy Mikallef. F'diskors tal-okkażjoni, it-tifel il-kbir ta' Freddy, Carlo, tkellem dwar il-ħajja ta' missieru li fi kliemu kien bniedem sensittiv imma qalbini. Qal li jekk il-pajjiż irid jonora lil dan il-personaġġ għandu jħaddan il-valuri ta' l-onestà, ġenwinità u tat-tolleranza illi Freddy dejjem ħaddan. Preżenti għaċ-ċerimonja kien hemm l-ogħla awtoritajiet tal-pajjiż, fosthom il-President ta' Malta Giorgia Bela, il-mexxej Laburista Joseph Muscat u l-Viċi Prim Ministru Tonio Borg, kif ukoll qatt ta' deputati miż-żewġ naħat tal-Kamra. Preżenti wkoll il-mara ta' Freddy Mikallef Maria Concetta, raba u ħbieb oħra fosthom ex-deputati parlamentari li ħadmu miegħu tul il-karriera politika ta' Mikallef. Il-President ta' Malta Giorgia Bela qal li Freddy Mikallef dejjem ipprova jgħin lil kulħadd bla distinzjoni. Dan wassal biex Freddy ġibed ir-rispett tal-Maltin u l-Awċin kollha. Temm jgħid li għalih Freddy Mikallef huwa dak il-bniedem illi jagħmel lil Malta dik illi hija llum.